F'Ġunju tal-2010 l-Gvern kien nida l-proġett tal-Corporate Village Malta li kellu jsir fil-qasam industrijali tal-Imrieħel b'investiment ta' bejn 150 u 200 miljun euro. Imma llum sentej wara li tnieda mill-Gvern jekk wieħed jagħti titwila sal-Imrieħel propju fis-sit fejn kellu jsir dan il-proġett jara biss dingar u telqa. Mistoqsi mid-deputat Laburista Joe Mizzi mill-proġett u meta mistenni jibda x-xogħol, il-Ministru Tonio Fenech qal li għadu lanqas biss ġie magħżul l-iżviluppatur u d-data ta' meta se jingħata bidu għax-xogħol jiddependi minn din l-għażla. Fl-aħħar ġimgħat sar magħruf kif minħabba dan il-proġett ta' uffiċini fabbriki stabiliti fiż-żona industrijali tal-Imrieħel qed isibu diffikultà biex jespandu l-operat tagħhom f'pajjiżna. Kien għalhekk li l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat staqsa lil Tonio Fenech biex jikkonferma jekk il-proġett oriġinali fl-Imrieħel huwiex se jsir. Imma nistgħu nkunu nafu ġifieri min-naħa tal-Gvern iva jew le jekk hux qed jikkonferma l-Ministru li Corporate Village hux ħajsir kif programmat l-Imrieħel iva jew le nixtieq. Tonio Fenech min-naħa tiegħu wieġeb billi qal li l-Gvern qatt ma staħa minn dan il-proġett. Il-proġett għadu ma xemm RFP u l-Gvern qatt ma staħa minnu da isna f'daqqa waħda speċi l-Gvern għamel dnu. Fl-istess dibattitu Tonio Fenech naqas milli jgħid jekk itteħħeġ parir legali fuq dan il-proġett u talab lil Joseph Muscat jagħmel il-mistoqsija bil-miktub. Sa dan it-tant spikka l-intervent tal-Ministru Austin Gatt li ftaħar li hu kien rebaħ l-imħatra li ma jibqax fabbrika waħda tat-tessuti wara biss 4 snin. 5 snin ilu għat li f'10 snin ma jkunx hawn fabbrika waħda tat-tessuti Malta. Irbaħta wara 4 snin.